Qoddim dan kollu, Robert Abela ma jistax jibqa' ċass qisu ma ġara xejn. Il-konsulent legali ta' Joseph Muscat, is-suċċessur magħżul ta' Joseph Muscat, irid jiddissassoċja minnu fih lilu nnifsu lill-gvern li huma jmexxi u lill-partit tiegħu minn Joseph Muscat. Irid iħalli lill-pulizija jaħdmu. Jekk ma jagħmilx hekk, Robert Abela ser ikun qiegħed ikompli jikkonferma li għadu jipproteġi lil Joseph Muscat u jaġixxi fuq l-istruzzjonijiet tiegħu. Dikjarazzjoni ċara mill-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech kif wara iktar minn 48 siegħa minn meta Times ippubblikat l-aħbar li torbot lil Joseph Muscat ma' trasferiment ta' eluf ta' euro f'ċirkustanzi dubjużi, Robert Abela qal biss dak li diġà konna nafu li hemm inkjesta maġisterjali dwar il-beħ skandaluż ta' tl-isptarijiet. Bernard Grech fakkar li l-unika reazzjoni kienet dik ta' Joseph Muscat fejn qed isostni li dan it-trasferiment ta' flus kien ħlas għal xogħol leġittimu. Il-Financial Crimes Investigation Department tal-Pulizija u l-FIU għandhom jinvestigaw mingħajr l-ebda dewmien l-imġiba ta' Joseph Muscat, il-ħuta il-kbira. U mhux jagħmlu assedju fuq familji fin-negozji u professjonisti tal-affarijiet tagħhom illi qegħdin iħossuhom ippersegwitati. Nistennew li l-Kummissarju tal-Pulizija jiftaħ investigazzjoni minnu fih dwar il-ħlasijiet li jirċieva Joseph Muscat. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista saħaq li l-fatti li nafu sissa jqajmu suspetti kbar marbuta mal-proġetti li jinvolvu lill-Gvern Malti u miljuni ta' euro mit-taxxi tal-poplu Malti wawċi. Għalhekk tranzazzjonijiet bħal dawn għandhom jiġu investigati mill-ewwel. Il-Pulizija għandhom jieħdu azzjoni minnu fih u jagħtu rendikont tal-ħidma tagħhom biex il-poplu Malti wawċi kif jixraqlu u huwa dritt tiegħu ikollu moħħu mistrieħ li l-istituzzjonijiet ta' pajjiżna qegħdin jaħdmu anki mal-kbir. Sa issa l-investigazzjonijiet kollha donhom waqfu saf fil-bot mill-politiċi. Iżda l-politiċi mhumiex untouchables, huma l-aktar li jridu jinżammu responsabbli. Bernard Grech qal li Malta trid tara riżultati konkreti u mhux 20 każ pendenti u ma jiġri xejn, kif sa issa f'sentejn ta' investigazzjonijiet ma tressaq ħadd. Huwa qal li nsab konvint li jekk il-Pulizija u l-istituzzjonijiet kollha jagħmlu xogħolhom dan il-pajjiż joħroġ mill-issa l-griża u jerġa' jibda jieħu l-kredibilità li tant ixraqlu.